Eżaminazzjoni li saret fuq Jeremy Camilleri ftit wara qtil ta' tfajla Torka Pelinkajja konfermat li l-akkużat kien mentalment stabbli tant li seta' jiġi interrogat mill-pulizija. Dan ikkonferma tabib Chris Rolle meta l-erba' xed waqt il-kompilazzjoni dwar il-qtil ta' Pelinkajja fejn qal li kienu stess li ħareġ ċertifikat dwar l-eżaminazzjoni li saret lill-akkużat. Jeremy Camilleri ta' 33 sena minħallija għadu miżmum taħt arrest fejn qed jiġi mixli bil-qtil volontarju ta' Pelinkajja f'Jannar li għadda. It-tfajla Torka ta' 30 sena inqatlet b'daqqa ta' karozza wara li Camilleri saq fuqha fil-gżira. Minn xhieda preċedenti ħareġ li Camilleri riżulta pożittiv għat-test ta' droga u x-xorb. F'testijiet li sarulu malli ttieħed l-Isptar Mater Dei wara l-inċident traġiku. F'xhieda preċedenti l-uffiċjali li waslu fiż-żona fejn seħħ il-qtil iddeskrivew dak li raw qudiemhom bħala kaos komplut fejn sabu l-BMW li faqet il-faċċata tal-ħanut tal-KFC tal-Gżira u debri u terrapien mifrux mat-triq kollha. Fiona Brinkat mara li kellha titla tixed l-aħħar darba baqgħet ma nstabitx minkejja l-mandat tar-arrest kontrija. Il-mandat fil-fatt baqa' fis-seħħ. Il-Maġistrat Rachel Montebello ippresidiet il-każ.